Temp mill-isbaħ għal dan iż-żmien tas-sena l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għatta nofsinhar ta' filgħodu fil-lokalità ta' Taslima fejn hemmhekk kellu l-opportunità jiltaqa' ma' dawk kollha li ddeċidew li jqattaw ftit ħin ta' mistrieħ f'din il-lokalità. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jiltaqa' wkoll ma' diversi sidien ta' ħwienet. Hawnhekk huwa seta' jefhem aħjar il-ħtiġijiet tagħhom u tenna li gvern ġdid immexxi minnu se jkun l-ispalla għan-negozji. Waħda mill-punti ewlenin tagħna fil-programm elettorali hija punt maħsub ħafna biex ngħinu propju lin-negozji. Qegħdin ngħidu li t-taxxa ħankun qegħdin naqsuha sa 15% dejjem b'temperanza mal-standards ESG li issa saru sinonimi mal-politika responsabbli li aħna qegħdin imexxu l quddiem, imma dan il-15% fuq l-ewwel 500,000 mill-profitti li allura jerġgħu jiġu investiti propju fin-negozju bil-għan li aħna nkun qegħdin ngħinu allura li n-negozji jkomplu jissaħħu jkomplu jikbru ma wkoll bis-saħħa li anke jifrankaw it-taxxa jkunu jistgħu jinvestu dak il-flus qed jifrankaw ikollhom aktar cash flow ma wkoll isaħħu jkabru n-negozju b'aktar jobs ukoll b'aktar jobs ta' kwalità. Bernard Grech tkellem ukoll ma' diversi familji li qasmu miegħu bosta ħsibijiet dwar dak li għaddej bħalissa fil-pajjiż fosthom l-effett li qed tħalli fuqhom l-għoli tal-ħajja. Matul iż-żjara f'Taslima Bernard Grech kien akkumpanjat minn Martu Enmeri kif ukoll minn diversi kandidati li se jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali f'isem il-Partit Nazzjonalista fuq l-10 Distrett.